Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-ħamis filgħodu tellaq is-Simpożju Nazzjonali tal-Isport fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija l-EMCAST u li ġie organizzat mill-Istitut tas-Servizzi Komunitarji fih dan il-kulleġġ. Simpożju li tisir fuq jumejn bis-sem ta' madwar 120 professjonist fil-qasam, studenti u edukaturi. F'indirizz tiegħu il-koordinatur ewlieni ta' dan is-simpożju u lettur tal-isport is-Sur Josef Mifsud tenna l-importanza ta' avveniment ta' dan it-tip li jagħti l-opportunità li jiġu esposti l-aqwa prattiċi sportivi f'pajjiżna. Dan fil-waqt li jiġu diskussi wkoll ċerti sfidi fil-qasam sabiex l-isħab soċjali fis-settur jaslu għal soluzzjonijiet flimkien. Ħajkonna l-fuq minn 100 parteċipant magħna u għandna set ta' panel discussions, presentations matul dawn il-jumej biex verament niddiskutu ħanejdu hekk iċ-challenges x'inhuma u nippruvaw nsibu soluzzjonijiet biex is-sena 2023 ħanejdu hekk il-momentum li jinħoloq dawn l-events nżommuh. Fil-fatt il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Dr. Clifton Grima tidha l-importanza ta' dan is-simpożju, dan speċjalment f'sena meta pajjiżna se jospita numru ta' kompetizzjonijiet u attivitajiet sportivi internazzjonali li se jpoġġuna fuq il-mappa dinjija tal-isport. Dawn jinkludu l-lob tal-pajjiżi żgħar f'Mejju u l-UEFA Under 19 Finals. Li hija sena importanti ħafna l pajjiżna minħabba li ħankunu qegħdin nospitaw numru ta' avvenimenti internazzjonali sportivi, allura hemmhekk ikun qegħdin naraw x'inhija l-viżjoni tagħna għas-snin li ġejjin. Viżjoni li taqqad il dawk kollha involuti, viżjoni li tassigura kollaborazzjoni bejn diversi assoċjazzjonijiet u stakeholders involuti.